Il-kap nazzjonalista Adrian Delija ħareġ jiddefendi lid-deputat nazzjonalista Jason Azzoppardi li għandu fuq rasu żewġ sentenzi ta' kundanna ċara mill-qorti dwar il-każ skandaluż tal-art tal-Lavinbrow. F'Lulju li għadda l-qorti tal-appell li preseduta mill-imħallef Anthony Allu li konfermat li hemm responsabilità politika kbira ħafna li għandha tintrefa minn Jason Azzoppardi dwar dan it-trasferiment tal-art li kien ġab il-kundanna wkoll tal-Awditur Ġenerali. Għal dawn l-aħħar ġimgħat Adrian Delija ma listinx kelma dwar Jason Azzoppardi, għar li kien senjoraħ meta ħareġ jikteb kontriħ fuq Facebook. Il-ħamis filgħodu Adrian Delija reġa' naqas milli qabad il-barri minn Runu u wara xhur b'fomu midbuq dwar dan l-iskandlu ħareġ jiddefendi lil Azzoppardi u prova jnaqqas mis-serjetà tal-każ. Ma nafx jekk kellekx l-opportunità li titkellem ma' Dr. Jason Azzoppardi dwar din is-sentenza u jekk tlabtux li jerfa' responsabilità politika jerfa' responsabilità ta' għamilu kif anke mitlub mill-qorti. Mbagħad għandi mistoqsi oħra. Naħseb jekk tara sew dik is-sentenza hija sentenza tal-libell. Ġifieri dik twildet sentenza tal-libell. Waqt li l-qorti kienet skjetta fil-konklużjonijiet tagħha u qalet li Azzoppardi għandu jerfa' responsabilità ta' dak li ġara under his watch, Delija kompla jiddefendi l-emir skandaluż ta' Azzoppardi għax qalilna li xogħol huwa biss li kritika lill-gvern. Xogħol li nieħu ħsieb bħala oppożizzjoni li nikkritika bl-iktar mod. Ħsieb ukoll id-deputati tiegħek Delija tilifa u beda jaħrab milli jwieġeb dwar Jason Azzoppardi. Għamel xi ħaġa ħażina f'dan il-każ, Doktor. Les li nagħmel sija miegħek, m'għandix problema. Tista' twiġibni dwar dan il-każ, għamel xi ħaġa ħażina Doktor Azzoppardi f'dan il-każ għalik m'għamel xejn ħażin. U hemm pappagalli li jibqgħu jgħidu l-istess affarijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.